reċenzjoni ħażina imma l-indifferenza jew is-silenzju dwar xogħol letterarju hija problema fil-fema tiegħi ikbar. Fi kliem ieħor mela reċenzjonijiet ta' dan iż-żmien anke meta kif stili għenu biex il-poezija u l-letteratura tibqa' tikber u tinxteret. Però qabel nirritornaw l-istorja ta' reċenzjoni, nħarsu naqra fid-delta lejn x'huma mela il-forum u l-funzjonijiet ta' reċenzjoni. Nerġgħu niġu lura lejn l-istorja naqra iktar tard. Mela ir-reċenzjoni għandu numru ta' funzjonijiet. Sa mhux nitkellmu fuq definizzjoni, ma din nitkellmu fuq x'tagħmel, x'inhuwa r-rwol tar-reċenzjoni viżavi l-letteratura u viżavi il-pubbliku li jaqra il-qarrejja. Waħda, il-funzjonijiet hija li tinforma. Mela r-reċenzjoni tinformana dwar ħruġ ta' ktieb jew il-fatt li ħajkun hemm dram jew xi film. Għand element sempliċement fuq livell bażiku informattiv li inti n-nies ikunu jafu mela dwar il-fatt li dak li ħiereġ. Ir-reċenzjoni tgħin minn dak il-lat. Però il-reċenzjoni meta tinkiteb, apparti li tinforma dwar titlu dwar l-awtur, għandha element deskrittiv. Waħda mill-affarijiet li ħanipprofondilkom illum hija li reċenzjoni fiha livelli differenti ta' ħsieb u livelli differenti ta' kif wieħed ħares lejn il-letteratura u l-mod kif jaħseb dwarha. Hemm livelli bażiċi ħafna fir-reċenzjoni, jiġifieri livelli deskrittivi fejn kull ma tagħmel reċenzjoni f'parti minnha hija li tiddeskrivi dak li fih ix-xogħol. Ovvjament hemm aspetti li wieħed irid jitgħallem bħal pereżempju jekk hemm film, anke jekk hemm xi novella ma titkellimx dwar kif jispiċċa, jiġifieri hemm ukoll limitu ta' x'tista' tiddeskrivi f'dik ir-reċenzjoni, però dan huwa aspett pjuttost bażiku. Però l-reċenzjoni u hawnhekk naraw kif similaritajiet kbar mal-kritika letterarja in ġenerali għandha wkoll il-funzjoni li tinterpreta. Mhux biss tgħidilna dak li hemm imma tagħti interpretazzjoni ta' dak li qiegħda titkellem dwaru. Tevalwa, kif tkellimna iktar tard, dan huwa punt kruċjali li l-kritika letterarja ħafna drabi tevalwa, it-teorija letterarja mhux daqshekk għax iktar titkellem dwar kif nevalwaw iktar milli tevalwa hija nifisha, però r-reċenzjoni bħala ġeneru hija evalwattiva, tevalwa x-xogħol li titkellem dwaru. Jew almenu ġeneralment hekk tagħmel. Infatti iktar tard nitkellmu dwar il-problema ta' evalwazzjoni ċertu kuntesti fejn, eżempju, il-kittieba u il-reċensuri jafu xulxin. Dik hija problema li sejħula the elephant in the room, għaw naħseb li rridu nitkellmu dwaru. Din hija realtà li mhijiex biss realtà ta' pajjiż żgħir bħal tagħna, però wkoll realtà f'dinja globalizzata, speċjalment minħabba l-fatt li l-mod kif awturi jaħdmu fuq l-internet illum, nitkellmu dwar iktar tard, ifisser li hemm ċans tajjeb ħafna li ir-reviewers tax-xogħol tiegħek huma wkoll il-ħbib tiegħek jew nies li tafhom, eżempju li jkunu fuq Twitter tafhom jew fuq Facebook. Ġifieri dik hija realtà li rridu nitkellmu nagħla dwarha. U hemm min kiteb dwarha u ħaseb dwarha u nitkellmu naqra aħna wkoll x'inhi hija l-problema u x'inhuma l-opportunitajiet u kif nistgħu nifaċċjawha. Ħaġa oħra li r-reċenzjoni tagħmel hija li tikkuntestualizza. Jiġifieri r-reċenzjoni għala volja ħafna drabi titratta xogħol partikolari jew numru ta' xogħlijiet partikolari. Hemm reċenzjoni ta' ktieb, hemm reċenzjoni ta' set ta' kotba minn awturi differenti, hemm suġġeneri differenti. Reċenzjoni tista' eżempju taqbad 3 jew 4 kotba li ħarġu din is-sena li jitrattaw tema partikolari u r-reċensur jaqbadhom flimkien biex jagħti speċi ta' overview ta' dak li sar f'ċertu aspett dik is-sena. Però irrispettivament jekk tħares li wieħed jew iktar, reċenzjoni għandha l-funzjoni wkoll li tikkuntestualizza dak li qed jiġi diskuss f'kuntest iktar wiesa'. Dal-kuntest iktar wiesa' jista' jkun kuntest kontemporanju, jista' jkun kuntest storiku, jista' jkun kuntest teoretiku. Ġifieri il-reċensur ma jħares biss lejn ix-xogħol li qiegħed jevalwa, imma jħares ukoll madwaru biex jara dak ix-xogħol fil-lenti ta' dinja ikbar minn hekk. U allura kif qed intaraw, ir-reċensur għandu bżonn numru ta' ħiliet. Ġifieri li tkun taf biss
il-ktieb ta' quddiemek huwa bidu ovvjament, però mhuwiex biżżejjed biex tilħaq tagħmel ir-reċenzjoni kif tista' ssir, ġifieri xi ħaġa li mhux biss titkellem dwar il-ktieb ta' quddiemek imma tagħti kontribut fi ħsieb iktar wiesa'. Kif naraw naqra iktar tard. Issa milli għadna hija ovvja li allura r-reċenzjoni u l-kritika letterarja ħafna modi għandhom ħafna similaritajiet, imma wkoll hemm xi differenzi li nixtieq nifoka fuqhom. Huma simili f'ħafna karatteristiċi tajjeb, ġifieri nistgħu ngħidu li reċenzjoni hija tip ta' kritika letterarja, però hemm ukoll differenzi. L-ewwel differenza ovvja hija differenza fil-format u fit-tul mistenni. Reċenzjoni ħafna drabi hija iqsar, hija qasira, mhux dejjem. Eżempju il-ġurnal New Literary History, li huwa ġurnal importanti ħafna fil-letteratura kontemporanja u anka teorija kontemporanja, jiffavorixxi dak li jsejjaħ reviews, reċenzjonijiet, però jistenna reċenzjonijiet li huma pjuttost dettaljati li ma jibqgħux biss mal-kotba li jiġu diskussi ma jiftħu fuq argumenti iktar wiesa'. U l-iqsar artikli li jikkonsidraw huma 9,000 kelma, ġifieri hemm ukoll ir-reċenzjonijiet li huma twal. Però ħafna drabi reċenzjoni hija mistennija li hija iqsar. Iktar tard nsemmilkom George Orwell x'qal fuq it-tul ta' reċenzjoni u għaliex il-tul hija problema hija problema. Però hemm differenzi fit-tul, hemm differenzi fil-format, biżejjed ngħidu li jiġifieri wara wieħed mill-aspetti ovvji li wieħed jara f'reċenzjoni iktar quddiem ngħaddilkom xi ftit eżempji hawnhekk huwa li meta wieħed iħares lejn paġna li qed tagħtina reċenzjoni ta' ktieb, ħafna drabi naraw il-titlu, naraw il-pubblikatur, naraw l-ISBN number, naraw il-prezz u numru tal-paġni. Ġifieri se taraw eżempju hawnhekk dak l-aspett viżiv immedjatament huwa differenti minn dak li tagħmel il-kritika letterarja għax il-mod ġenerali, għax ir-reċenzjoni hawnhekk qed tagħtina informazzjoni ta' kemm jiswa biex nixtri l-ktieb. Mhijiex xi ħaġa li kritika letterarja ma tidħol fiha. U din hija marbuta mal-funzjoni tar-reċenzjoni. Ir-reċenzjoni qiegħda hemmhekk mela allura biex tarek aħna nix nixtru l-jew l-ktieb. Ġifieri mentri l-kritika letterarja ma tidħolx f'dik. Il-kritika letterarja tidħol jekk xejn fuq jekk aħna nix naqrawh jew le l-ktieb li xi ħaġa differenti. Ir-reċenzjoni nħoss li għandha rabta mal-kummerċjalizzazzjoni tal-ktieb qawwija ħafna. Hemm differenzi wkoll fil-modi kif jiġu pubblikati u ċirkolati, ġifieri kif ir-reċenzjoni tiġi pubblikata huwa differenti minn kif il-letteratura kritika hija ċirkolata u pubblikata. Il-kuntesti tagħhom anke storikament huma simili, però hemm differenzi importanti wkoll. Waħda mill-punti prinċipali huwa minħabba ta' żmien. Ġifieri jekk inti qed tikteb reċensur qed tikteb reċenzjoni ta' ktieb, ma m'intix se titfgħu f'ġurnal li jieħu bejn sena u nofs u sentejn biex dik ir-reċenzjoni jitfaħħa fil-pubbliku, ġifieri billi jippubblika. Inti ħadd tfittex kuntesti li huma iktar maġla. Sena u nofs, sentejn wara hija tard wisq. Allura wieħed ifittex modi differenti. Għalhekk hemm rabta bejn reċenzjoni u l-gazzetta jew il-ġurnali letterari li kienu joħorġu fl-antik b'mod regolari ħafna minħabba l-fatt li ir-rabta ma' żmien hija importanti. Hemm ukoll differenzi fil-qarrejja. U f'dak li huma jistennew, ġifieri il-reċenzjoni ma tinkitibx għall-istess nies li tinkiteb il-kritika letterarja, l-ideal reader, li inti bħala kittib ta' reċenzjoni timmaġina f'moħħok huwa differenti. Jista' jkun l-istess persuna li ħajaqra dak li però inti qed titkellem miegħu qed timmaġinah bħala persuna differenti. Il-lingwaġġ ħafna drabi jkun differenti, jkun iktar informali ħafna drabi. Ikun iktar personali, naraw ukoll differenzi fl-istili, infatti bejn il-reċenzjoni u l-kritika letterarja. Hemm ukoll differenzi f'dak li tistenna bħala qarrej ta' reċenzjoni u f'dak li tistenna bħala qarrej ta' kritika letterarja li ngħidu li ssir fi ktieb.
il-mod mhux biss differenzi fl-istili, imma anke mod fil-mod kif jiġi żviluppat l-argument. Se naraw xi eżempji iktar tard. U l-punt li diġà semmejt hija l-bżonn fir-reċenzjoni ta' evalwazzjoni u ġudizzju li mhux dejjem ġieli tidħol mhux dejjem tidħol fil-kritika letterarja. Issa, x'inhuma mela l-għanijiet? Mhux issa l-funzjoni, ma l-għanijiet, meta wieħed jikteb reċenzjoni, x'inhuma l-għanijiet li jkollu? X'qed jipprova jagħmel biha? L-ewwel ħaġa u għen di marbuta mal-kwestjoni ta' żmien, waħda mill-għanijiet li jkollu meta jikteb reċenzjoni huwa li jilħaq qarrejja li jkunu għadhom x'aktarx ma qrawx ix-xogħol. Ġifieri huwa dak it-tip ta' qarrej li inti qed timmaġina meta tikteb reċenzjoni li huwa differenti minn eżempju inti tikteb kritika letterarja fi ktieb fejn kważi qed tassumi jew li l-ktieb li titkellem dwaru nqara jew nkella li wieħed ħajaqrah fid-dettall. Meta tikteb reċenzjoni titkellem ma' qarrejja li jista' jkun ma jixtrux il-ktieb, jista' jkun ma jaqrawx il-ktieb, jiġifieri dik it-tip ta' informazzjoni li inti ttihom trid tkun informazzjoni li taħdem waħedha, li m'għandix bżonn il-ktieb biex jitinftihem. Tkun stand alone fil-ktieb li ieħor. Però wkoll, ovvjament, ir-reċenzjoni toħloq, speċjalment jekk reċenzjoni estrema, tajba ħafna, jew ħażina ħafna, jew inkella reċenzjoni minn xi reċensur famuż, għax hemm ukoll dak l-aspett x'wieħed jitkellem dwaru, ġifieri li ċertu reviewers il-fatt li huma jitkellmu dwar kotba datu nnifsuha diġà aħbar, toħloq jew tiżviluppa diskussjoni dwar xogħlijiet li jkunu għadhom kif ġew pubblikati. Jiġifieri ħafna drabi reċenzjoni tista' wkoll tagħti l-ewwel triq li diskussjoni dwar ktieb se tieħu. Jiġifieri jistgħu jkunu kruċjali dak id-diskors li jsir madwar ktieb, speċjalment tal-bidu. Ovvjament bħal-awtur dak li jgħid ir-reċensur mhux bil-fors taqbel miegħu imma ħajinteressak għax jaf li anke jekk ma forsi lilek ma jaffettwalekx il-mod kif tikteb jew il-mod kif taħseb, jista' jkun li jaffettwa l-mod kif in-nies jaħsbu fuq ix-xogħol tiegħek. Allura hemm element kruċjali f'dak il-ħin fil-bidu ta' meta joħroġ xogħol fejn ir-reċensur jista' jaffettwa id-direzzjoni ta' diskors dwar tip partikolari. Il-reċenzjoni wkoll tagħti kontribut bikri fl-evalwazzjoni u n-argumenta wkoll fil-kanonizzazzjoni ta' xogħlijiet artistiċi u letterarji. Jiġifieri, meta ktieb jinqabad minn ġurnal importanti jew minn reviewer importanti kmieni, hemm ċans li dak il-ktieb iktar kmieni kollu l-opportunità li jiġi ngħidu kanonizzat. Il-konċett ta' kanonizzazzjoni llum huwa problematiku ovvjament, minħabba l-fatt li l-mod kif il-letteratura tinkiteb tiġi konsmata inbidel u l-mod kif f'dinja globalizzata il-kontesti huma differenti, però li hu żgur hi li r-reċenzjoni tista' f'mument bikri ta' pubblikazzjoni tal-ktieb taffettwa b'mod importanti il-mod kif in-nies ħarsu lejn l-importanza ta' dan il-ktieb. Dik hija xi ħaġa oħra li rridu nżommu f'moħħna. Inħossu ukoll li r-reċenzjoni meta tkun miktuba tajjeb mhux biss kif qedtilkom qabel titratta l-ktieb partikolari li qiegħda li jkun qed jikteb dwaru, imma tgħin ukoll fl-iżvilupp ta' ideat u prinċipji kritiċi u teoretiċi xi drabi se naraw eżempji. Speċjalment meta reċenzjoni tikkonsidra u tikkompara numru ta' xogħlijiet, jiġifieri reċenzjoni tista' tkun ambizzjuża. Ambizzjuża biżejjed li mhux biss ikollha relazzjoni sekondarja ma' dak li qiegħda titkellem dwaru, jiġifieri il-kritiku qiegħed biss jitkellem dwar l-awtur, imma il-kritiku jitkellem dwar l-awtur u jikkontribwixxi għad-diskussjoni billi jibni fuq dak u jikkrea u fir-reċenzjoni. Ir-reċenzjoni tista' tkun kreattiva tal-ideat, bl-għamlu fl-ideat, jekk mhux fl-istili, u fil-kunċetti. Ġifieri reċenzjoni mhux biss tħares lejn
il-kodba li qed titkellem dwarhom huma jkoll tista' tħares iktar lil hemm. Però mbagħad hemm funzjonijiet li huma naqra inqas manifesti inqas ovvji inħoss fil-reċenzjoni u dawn forsi minnhom ħsibna dwarhom xi oħra mhux daqshekk u naħseb li huwa importanti naħsbu fuqhom sija bħala studenti tal-letteratura u kif ukoll bħala kittieba tal-letteratura. L-ewwel ħaġa il-reċenzjoni minn dejjem għada tgħin lill-industrija tal-ktieb u tal-pubblikazzjoni. Ġifieri din hija importanti biżjed ngħidu li meta wieħed jippubblika ktieb ħafna pubblikaturi isaqsuk liema ġurnali għandhom jibgħatu kopja tal-ktieb tiegħek għandhom biex huma jagħtu jikbu reċenzjoni. Ġifieri dik diġà turik li għadhom marbutin dawn it-tnejn, il-pubblikazzjoni u r-reċenzjoni. Ġifieri hemm rabta importanti li wieħed irid iżomm f'moħħu. It-tieni punt huwa li funzjoni forsi naqrin ovvja hija li apparti il-diskussjoni bejn il-reċensur u l-qarrej ta' reċenzjoni tista' wkoll toħloq dialogu bejn il-qarrejja, mhux l-turi qarrejja bejn il-qarrejja, ġifieri toħloq ukoll dak id-dialogu. U f'livell naqra iktar ġenerali nħossu wkoll li ir-reċenzjoni speċjalment meta miktuba minn reċenzuri importanti ta' ċertu kalibru tgħin biex tinħoloq jew titbiddel ma nafx ma kellix traduzzjoni adattata għall-kelma taste bl-Ingliż, li jien jinsejjaħ tela b'mod mhux eleganti xejn leġiżlazzjoni tal-għażla fost il-qarrejja dak l-Ingliż se jisħolu taste, li tiżviluppa dak li n-nies għandhom joġobhom. Il-gost seħu fil-letteratura il-gosti. Taste fis-sens ta' li mhux biss xoġobni, imma li inti kollok l-abilità li tagħżel. L-abilità fl-Ingliż taste hija marbuta wkoll mal-idea ta' discerniment. Li jekk inti għandek if you have taste, you can discern. Dak il-mod, ma stajx insib traduzzjoni eżatta, però l-punt tiegħi huwa li r-reċenzjoni iva wkoll għandha dak il-punt, dak il-funzjoni li tirfina jew taffettwa jew tħassar is-sens ta' gost li kitżilhom jew ta' taste li jkollhom il-qarrejja. Dak huwa wkoll importanti. X'inhu moda u x'mhux moda, x'inhu aċċettabbli u x'mhux aċċettabbli, x'inhu huwa dak li jiġi interpretat bħala suċċess bħala esperiment u dak li jiġi interpretat bħala falliment għax jagħmel affarijiet li m'għandux jagħmel. Ġifieri ħafna drabi reċensur qed jagħmel qed jgħin f'dik anke kritika letterarja ovvjament, però reċensjoni peress li tiġri qabel kollha rwol importanti fl-impatt immedjat tax-xogħol. Ir-reċensjoni wkoll toħloq tmantni u din ukoll importanti relazzjonijiet u dinamiċi personali issa bejn qarrejja, kritiċi, kittieba u pubblikaturi. Ġifieri ma nistgħux niraw il-fatt li ir-reċenzjoni tidħol ukoll fil-relazzjonijiet personali ta' bejnietna, ġifieri mhux l-ewwel darba il-ktieb tiegħi għandi żewġ persuni li naf jiena mhumiex ħbieb intimi tiegħi, però sar jafu bil-ktieb għax huma ħbieb tiegħi u huma tnejn milli kitbu reċenzjoni tal-ktieb. U peress li jafuni nimmaġina dak li tilhom ngħidilhom, immaġina li mhuwiex faċli li tkun kritiku dwar ix-xogħol ta' xi ħadd li taf. Però daw il-dinamiċi personali mhumiex biss bejn kittieb u kritiku imma huma oħrajn. Eżempju l-fatt li llum ħafna awturi li aħna naqraw huma ħbieb tagħna, jiġifieri bħala qarrejja aħna din naqraw ix-xogħol tal-ħbieb. U dana jista' jkun anke mhux Malta biss, jiġifieri fuq xogħol li nitkellem ma' kittieba barranin, saru ħbieb tiegħi nitkellmu fuq Twitter, fuq Facebook, u qed naqra xogħolhom, u mbagħad nikteb reċenzjoni dwar ix-xogħol tagħhom. Jiġifieri inqas ovvja din għax meta ħarsu ir-reċenzjoni hekk ma tidhirx dil ħaġa, imma ir-reċenzjoni iva toħloq u tmantni relazzjonijiet u dinamiċi personali jew interpersonali. Xi drabi il-globalizzazzjoni u bejn l-internet u hekk forsi qed tnaqqas mill-onestà tar-reċenzjoni. X'taħseb inti?
Jiena hekk naħseb. Jien dik Dik l-idea tiegħi. Hekk naħseb ukoll, iktar tard ħanħarsu lejn